Bil-messaġġ ta' diversi professjonisti minn oqsma differenti li fl-aħħar snin għamlu lil Malta pajjiżhom, il-Gvern Malti qed jippromovi n-nomina tiegħu biex f'Malta jġib l-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini. I keep thinking to myself, if I were to move, where would I move to? And we haven't been able to think of a different place to move to. We love it so much. So yes, business brought us here, but now we're quite settled, and to me, it's the perfect place to live. Huwa dan it-tip ta' ħsieb il-klim ekonomika u l-faċilitajiet li joffri pajjiżna li nebħu lill-Gvern Malti biex jitfa' n-nomina b'mod uffiċjali għal din l-Aġenzija. Dan wara li f'Ġunju li għadda l-mexxejja Ewropej qablu f'laqgħa tal-Kunsill Ewropew li l-Aġenzija tal-Mediċini u l-Awtorità Ewropea tal-Banek ikunu rilokati sad-data stabbilita għal Brexit. Din l-Aġenzija responsabbli mill-monitoraġġ u l-evalwazzjoni xjentifika ta' mediċini illi jintużaw mit-tobba u l-veterinarji qabel ma dawn ikunu disponibbli fis-suq Ewropew. Bħalissa għandha l-kwartieri tagħha Canary Wharf ġewwa Londra u timpjega ma' 900 persuna minn kull stat membru tal-Unjoni Ewropea. Għar-rilokazzjoni tagħha hemm interess qawwi b'madwar 20 pajjiż jitfgħu in-nomina tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista, responsabbli mill-Awtorità Maltija tal-Mediċini, qal li l-Gvern jemmen f'Malta li hija s-sit ideali minħabba diversi fatturi. Il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza Helena Dalli fakret kif is-suċċessi li Malta kisbet fil-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea juri kemm pajjiżna għandu l-kapaċitajiet kollha li hemm bżonn biex iħaddan fih l-EMA. Il-vot finali fuq ir-rilokazzjoni ta' din l-Aġenzija se jittieħed fil-Kunsill għall-Affarijiet Ġenerali tal-Unjoni Ewropea f'Novembru illi ġej.